Xhieda ġuramentata quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello ma tfisser prattikament xejn għal membri tal-Gvern, tant li l-Ministri ta' Robert Abela jidhru determinati li ma jdarsux lil kollega jew kollegi tagħhom implikati f'dan il-każ. Din kienet ir-reazzjoni tal-Ministru Mirjam Dalli għad-domandi ta' Net News. X'in il-pożizzjoni tagħkom bħala Gvern fil-konfront tal-Ministru li nsab implikat f'allegazzjonijiet qawwija ħafna fuq korruzzjoni f'tessit tal-karozzi? Kif qed il-bieraħ wieħed irid jara l-fatti tal-każ. Identifikajtu minnu l-Ministru? Sissa qatt hemm allegazzjonijiet. Intom wasaltu għal dik il-konklużjoni milli jidher wieħed irid jara l-fatti tal-każ u jara x'ikunu dawk il-fatti. Mela jiena ma wasalt għall-ebda konklużjoni. Inti m'intix il-Ministru implikat qed nassumi? Diġà qed li le. Identifikajtu minnu? Għattu pożizzjoni dwar il-persuna? Minix pulizija, jinvestigaw il-pulizija u wieħed jibbaża ruħu fuq l-investigazzjoni tal-pulizija. Għattu xi pożizzjoni fil-konfront? Kif diġà qed lek wieħed jibbaża ruħu fuq l-investigazzjoni tal-pulizija. Aktar minn 48 sija wara li fil-qorti nstemet xhieda li timplika lill-Ministru tal-Gvern ta' Abela f'każ ieħor ta' korruzzjoni, din id-darba biex ikunu aġevolati persuni partikolari biex jgħaddu mit-test ta' teorija tal-karozza, il-membri tal-istess gvern qed jibqgħu gallerija u jistennew li tkun il-pulizija li tieħu azzjoni fil-waqt li ħadd ma jrid iġorr ebda responsabilità politika. Jidher li fost l-applikanti li ġew aġevolati kien hemm persuni li kun qed jaħdmu fil-villa tal-imsemmi jew aħjar sa issa mhux imsemmi Ministru, għalkemm skont dak li ħareġ fil-qorti nhar it-tnejn jidher li dawn il-privileġġi kienu qed jingħataw minn qatt ta' ministeri.